Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Fulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għeri għaraq tad-dem. Mulej Ġesu nitolbuk għatina l-grazzja illi naħtlu miegħek fil-Ġetsemani f'dan il-mument. Ejna mulej sabiex bħalek aktar ma nħossu s-talib tal-ħajja fuqna, aktar nfittxu li nitolbu bħerqa ikbar. Nidu li grazzi mulej, għaliex konvinti li l-faraġġ tiegħek ħajkun dejjem magħna anka f'dawn il-mumenti. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, iqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, fulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Għatina grazzja mulej Ġesu li niskopru il-valur u żbuħija tal-ġisem tagħna. Ejna narfu mulej li permezz ta' ġisimna aħna nistgħu nħobbu lil xulxin. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk li jmaqdru l-ġisem,
għal dawk li l-ġisem jesponuh mingħajr ebda mħabba, mingħajr ebda deċenza. Tihom il-grazzja Mulej Ġesu li jersqu lejk jirċivu d-don tal-indiema u japprezzaw iż-sbuħija tal-ġisem. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrina d-nobitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen.